Wara li kienet diġà bdiet investigat tniġġis tal-baħar aktar f'dalijiet tal-fish farms fil-bajja ta' Ħondoq ir-Rummin f'Għawdex, l-Awtorità Maltija l-Ambjent u r-Riżorsi l-Era qed tanalizza wkoll tixrid ta' dak li jidher qisu żejt fir-ramel tal-istess żona pittoreska. Dwar dan il-każ ikkummenta s-Sindku tal-Qala Pawlu Buttigieg li permezz ta' video fuq il-midja soċjali wera l-impatt li dan ħalla anke fir-ramel fqih il-baħar tal-bajja mill-aktar popolari. Buttigieg sostna li dan iż-żejt jinsab madwar il-bajja kollha bil-baħar issa nadif iżda r-ramel ġie waħħal ħafna u f'ċertu postijiet qiebes qisu konkos li lanqas iħallik taqbdu bidejk. Buttigieg innota li każ bħal dan qatt ma seħħ qabel u nies li tkellmu miegħu qalu huwa diffiċli jneħħu r-ramel minn fuq ġisimhom anke bl-użu tas-sapun. Dan wassal ukoll biex il-bajja tkun anqas iffrekwentata meta bħal dan iż-żmien tkun miżgħuda bl-għawwiema. Dwar dan irreaġixxiet ukoll l-Assoċjazzjoni Ewropea Turiżmu l-GTA li fis-stqarrija qalet li tinsab imħassba bl-aħbar li affettwat din il-bajja popolari f'Għawdex li hija waħda minn tlieta li għandhom il-Blue Flag fil-gżira ta' Tlitoljiet. L-assoċjazzjoni ħeġġet lill-awtoritajiet kompetenti biex jieħdu l-miżuri neċessarji billi Ħondoq ir-Rummin terġa' tkun aċċessibbli għal kulħadd u jitneħħa l-periklu. Sa dan it-tant it-tnejn saret spezzjoni mill-Era fil-bajja ta' Ħondoq ir-Rummin rigward dan iż-żejt b'mod partikolari fuq ix-xtajta fejn preżenti kien hemm id-direttur Joseph Kutajar mill-Ministeru għal Għawdex u l-Ippjanar, rappreżentanti mill-Era flimkien ma' Dr. Sharon Guder mill-Federazzjoni Maltija tal-Produtturi tal-Akwakultura. Wara diskussjonijiet bejniethom ġie konkluż li se ssir tisfija manwali tar-ramel.